Il-Gvern tant jinsab daru mal-ħajt li l-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard spiċċa jqabbel l-abort mal-liġi tas-self-defense sabiex jipprova jġustifika l-fatt li l-emenda li ressaq tfisser l-introduzzjoni tal-abort f'pajjiżna. Dan skont dak li qed jgħidu t-tobba l-infermieri l-ispiżjara u diversi esperti legali kif ukoll bost esponenti ewlenin tal-Partit Laburista stess. Mal-Gazzetta illum il-Ministru tal-Ġustizzja qal illi l-kritika li qed issir bħalissa hija diżonesta u kien hawn illi qabbel il-liġi tal-abort mal-liġi tas-self-defense għaliex stqar li meta missirietna kienu daħlu dik il-liġi ma nfetħitx tieqa għad-delitti. Il-Ministru qal ukoll li l-Gvern f'din il-kwistjoni qed ikun responsabbli u onest. Dan meta il-Labor fil-verità m'għandux mandat elettorali biex idaħħal l-abort f'pajjiżna. Mistoqsi dwar il-possibilità ta' referendum, il-Ministru tal-Ġustizzja qal illi ma jaqbilx li l-abort jiġi deċiż b'referendum. Intant fl-aħħar jiem kompla jikber il-kor ta' kundanna lejn din il-mossa tal-Gvern li daħħal l-abort f'pajjiżna. Kritika qawwija inkluż minn esponenti ewlenin tal-Partit Laburista. Fost dawn Desmond Zammit Marmara u l-ex Deputy Leader Joe Brincat. B'dan tal-aħħar jinsisti illi jgħid xi jgħid il-Gvern din il-liġi qed iddaħħal l-abort f'pajjiżna. Ċara wkoll il-pożizzjoni tal-President ta' Malta George Vella filwaqt li l-President Emeritu Mary Louise Colero Preca appoġġjat b'saħħa l-position paper tal-esperti illi tkellmu kontra l-emenda kontroversjali illi ressaq il-Gvern.